cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Lodwa t-teba, nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu nagħtikom il-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Ma ninsewx li qegħdin mhux biss fir-Randan l-aħħar tiegħu, imma qegħdin f'ġin il-ġimgħa mqazza, f'ġin il-ġimgħa li qed niċċelebraw din l-imħabba kbira ta' Alla lina permezz ta' Ġesu. U li mhux biss sar bniedem imma saħansitra bata lina, mieta lina, però qam ukoll għalina. Xi grazzi għandna aħna l-insara li għandna din ir-relazzjoni hekk mill-qrib ma' dan Alla li jħobbna u jixtieqilna ġid. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu li nistgħu ngawduh frott tal-passjoni u l-mewt tiegħu u l-qawmien tiegħu, nistgħu ngawduh fil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija. Ejjew għalhekk nirringrazzjaw lil Alla talli qed jagħtina l-Ġesu anki dolodu. Tolbuh jgħinna ħalli din il-ġimgħa b'mod speċjali ngħixuha fil-grazzja t'Alla, il-bogħod mid-dnub ħalli nuruh lil Kristu li qed napprezzaw dak li qed jagħmel magħna. U li tolbuh jgħadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għatina li nċelebraw sewwa il-misteru tal-passjoni tal-mulej biex jistħoqilna naqilgħu il-maħfra tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħuni gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwini ta' ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabra misnuna, taħt id-del ta' idu ħbini. Għamel minni vleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbini. U għalli, Izrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jienet għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għam Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li min ġuf ommi għam minni għaddej tiegħu biex għandu reġġa lura l-Ġakob u biex Izrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli,
ikun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u traġġa' lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sar truf l-art tinferex. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek flimkien. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qattax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni. Għatini widen u fittex eħlisni flimkien. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' ken għalija, int wet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin flimkien, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħabtni flimkien, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollu l-emejjel tal-għajnuna tiegħek, għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom, u Alla sa minn żożiti int għallimtni, u jien sissa għadni nxandar il-ġubijietek flimkien, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Is-slim għalik, Sultan tagħna, li qatt għar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħaruf ġwejjed għal-qatla. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien waqt li kien fil-mejda ma' dixxipli tiegħu, Ġesu ħassruħu jitħawad u stqar bil-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jitradini. Id-dixxipli qabdu jħarsu lejn xulxin, ma jafux għal min qal hekk. Wieħed mid-dixxipli tiegħu, dak li Ġesu kien iħobb, kien ma' ġenbu fuq il-mejda, brasu fuq sider Ġesu. Xmon Pietru għamillu sinjal u staqsih għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mindutek fuq sider Ġesu staqsih min hu mulej. Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-loqma ħobs fil-platt u nagħtilu. Imbagħad bil-biċċa ħobs qabad u tal il-Ġuda u Xmul l-Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu l-għaddumx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk, billi Ġuda kien il-kaxxier, xi ħud stħajlu lil Ġesu jgħidlu mur ixtri dak li jeħtieġu għall-festa. Jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra. Kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda Ġesu qal, bin il-bniedem huwa glorifikat. Permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla hu glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu qed jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U lidi, ftit ieħor se ndum magħkom, intkom tfittxuni u bħal met lil Lut, hekk ukoll ngħid lilkom fejn sejjer jien intkom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmon Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu jieġbu, fejn sejjer jien int għalissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej? Ma nistax niġi miegħek issa. Għalik
jien nagħti ħajti. Wieġeb Ġesu int tagħti ħajtek għalija, tassew ngħidlek li s-serduq ma jkunx idden qabel ma tkun ċħadni 3 darbiet. Di li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħil lilek Kristu. Kemm grazzja kbira li aħna niltaqgħu biex niltaqgħu ma' Ġesu, propju biex inħalluh bil-kelma tiegħu, il-ġrajiet tiegħu jgħinuna narfu aħjar il-ħajja tagħna, kemm tista' tkun aħjar. U kemm tista' sabiħa l-ħajja tagħna, il għaliex hija maġuna mal-imħabba talla. Biżejjed pereżempju llum fil-qari fl-ewwel qari għal darbtejn Ġesu jgħid, Alla permezz tal-profeta Eżejja jgħid li aħna sa minn ġufomna inkunu fl-imħabba tiegħu. Il-mulej fil-ġuf sejjaħli mill-ġewwieni ta' ommi ftakar fija. Kemm sabiħa din. Kemm sabiħa li jien ġifieri Alla jikkunsidrani b'imħabba kbira. U jien għalih kull wieħed minna għalih aħna importanti. Għax hu meta bata s-salib, meta miet fuq is-salib, miet għal kull wieħed minna. U d-dem tiegħu xerdu għal kull wieħed minna. U għalhekk hemm grazzja kbira li niftakru nerġgħu li aħna verament maħbubin minn Alla sa mill-ġuf omna matul il-ħajja kollha tagħna. Mhux ta' bxejn li qal sax-xar ta' rasi huma maduda il għaliex jiena kemm importanti li verament nemmen li dan Alla qiegħed miegħi jakkumpanjani. U għalhekk hemm ħaġa sabiħa li aħna nikkunsidraw x'pożizzjoni nieħdu fil-ħajja tagħna. Fis-sens li jiena qed tolqotni ħafna anke minn nhar il-Ħadd meta qrajna il-passjoni tal-mulej Ġesu. Hemm kuntrast kbir bejn is-sabiħ ta' Ġesu, l-imħabba tiegħu. Ġesu bil-kalma kollha jilqa' it-tajjir, l-insulti, l-ejra, kull ħaġa li setgħu jagħmlu ħadd ieħor. Inkluż li apparti nhar il-Ħadd ħafna nies ħarġu bil-palm biex jifirħulu, però ma damux wisq il għaliex wara bdew jgħidu biex isalbuh. U fl-istess kien imbagħad minn banda l-oħra tara wkoll saħansitra lill-apostli stess, dawk li Ġesu poġġa l-fiduċja tiegħu kollha fihom. Tiskant anki huma waslu biex iċaħduh u jitraduh. U Ġesu baqa' jħobb, baqa' juri l-mħabba tiegħu. Nerġgħu naraw illum propju dawn iż-żewġ personaġġi tal-apostli, Ġuda u Pietru, li t-tnejn verament anke minkejja l-imħabba li jurihom dawn l-apostli, baqgħu verament iwebsu rashom u baqgħu fid-dnub. Naraw pereżempju lil Ġuda. Illum reġa' għal darb'oħra qed narawh meta hu fil-fatt Ġesu għalilhom li se jkun hemm wieħed li jitradini u dan qalu biex il-qalb. Ma felaħx jara li wieħed mill-apostli tiegħu se jitradi hekk. Tantu hekk tiftakru meta mbagħad iktar tard fil-ġnien tal-Ġetsemani ġie Ġuda biex is-sinjal li bih seta' juri min kien Ġesu taħ bewsa. U Ġesu għallu Ġuda, għallu ntant bewsa tradejtni. Jiġifieri bewsa normalment tagħtiha lil min tirrispetta, lil min tħobb. U fl-istess ħin hawnhekk Ġuda usa dak is-sinjal ta' mħabba propju biex tradixxih. U Ġesu tant ħassa dik minn wieħed li kien fdaħ. U l-istess anki Pietru. Li Pietru fil-presunzjoni tiegħu għallu jien nagħmel kollox għalik, jien lesti nagħti ħajti għalik, u għallu Ġesu għad jiddan is-serduq. U tkun ġed ħadni 3 darbiet kif se nisimgħu ftit ieħor fil-passjoni ta' Ġesu. Naqra ta' mara li qaltlu li jaraftek, naf minn int wieħed minnhom, u dan jiġħad li jafu. Propju tinduna d-djufija tagħna hemmhekk jiena hekk verament qabbilti lil nifsi ma' dawn iż-żewġ personaġġi fid-djufija tiegħi Alla li jafdani anki lili tani dan is-saċerdozz, dan il-ministeru, u forsi jien imbagħad m'iniex fidejl daqshekk, m'iniex kapaċi nħobbu daqshekk. Propju li tani kollox u jien li m'iniex kapaċi laqqas nagħtih il-ftit. Ejjew ħuti nitolbu l-għajnuna talla, ħalli verament kif għadna fil-bidu tal-Qudiesa din il-ġimgħa nippruvaw ngħixuha fil-grazzja talla ħannuruh lil Ġesu li tassew għarafna u apprezzajna dak li għamel magħna. Kemm hu sabiħ li nagħmlu bħal San Ġwan l-Evanġelista li noqogħdu fuq sider Ġesu u nħalluh iħobbna u aħna nirċievu din l-imħabba tiegħu. Ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għalina lil Sara ħalli il-funzjonijiet ta' din il-ġimgħa jkunu grazzi għalina biex napprezzaw dak li jagħmel Alla għalina fl-imħabba tiegħu u nikkoperaw bil-grazzja tagħna
biex ngħixu verament fl-imħabba ta' Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għadbatijiet li qed isofru ħafna nies minħabba l-gwerer. Għati rrida tajba lil mexxija tal-ġnus ħalli jarfu jġibu soluzzjonijiet ta' paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull min jinsab fid-batija, muġuħ, marit, bladar. Għati mulej l-għajnuna tiegħek lil dawn il-persuni kollha u għatihom li jsibu min jgħinhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħaħna fl-imħabba ta' bejnietna. U għatina l-grazzja li konna din il-preżenza tiegħek fostna fid-djarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qalulna biex niftakru fihom fit-talb tagħna. Nagħlqu dawn it-talbiet bit-talba sabiħa nadurawk o Ġesu u nberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti ftejtna. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Għal-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim mulej lejn is-sagrifiċċju li aħna qegħdin nofrulek. Bħalma inta tina sem mid-doni qaddisa tiegħek, hekk ukoll għamel li naslu għall-milja kollha tagħhom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien ngħidulek grazzi. Għax il-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bledmin kollha għarfu jħossu li għandhom jisqarru l-kobor tiegħek. Meta fil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis mulej. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna fismek. U l-kelma li biha l-bledmin salvaw, li inti tagħti lill-mitimbin, it-triq li minn jaslinna is-slim tiegħek. U Alla missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, intreġġajtna għandek permezz ta' ibnek Ġesu li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxin. Għalhekk aħna u niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina. Nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna u qegħdin nagħmlu dak li ordnalna ibnek Ġesu. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam, ta' li disċipli tiegħu u qal,
ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa l-istess Ġesu li din il-ġimgħa se nfakru l-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. U offrott ta' hekk li qed ingawduh illum f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Salvana int u Salvatur tad-dinja, għax fis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek ħallina dan ir-ran ta' mħabbtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispiritu qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. Ħajżomna faqda waħda mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u maħudna l-insara kollha. Kif ġbartna hawn dal-għodu madwar il-mejda ta' ibnek frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija, Omm Alla u Omna, u mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bledmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull insien, biex jissieħbu fl-imkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem, f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' slim. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla l-missi li jħobbna u jixtieqilna l-ġid bit-talba li għallimna Ġesu. Bissiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ejda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dnubitna bħalma naffri minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin u bil-qalb il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna rina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna rina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenin aħna li ġejna mistiedna nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jissoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffirli, Sinjur Alla, nitolbu. ħadna mulej l-ikel tas-salvazzjoni tagħna, għal-ħnina tiegħek wassalna fil-ħajja ta' dejjem bis-saħħa ta' dan is-sagrament qaddis li rridtu jkun l-għejxin tagħna fuq din l-art bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ narfukom li l-ktieb Soter li jiġbor fih tal-Parrandan il-ġimgħa mqazza u anke Lajt jinsab għal beħ. Fil-ktieb hemm talb komunitarju u meditazzjonijiet spiritwali li jirriflettu dwar iż-żbuħija tal-passjoni tal-mulej u d-dawl tal-qawmin tiegħu. Il-ktieb jinxtara mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana jew mill-ħwienet tal-Kotba Kattoliċi kollha. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' Tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna l dan il-mument ta' talb u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-innu Malti Dunkarm talab għal 5 doni, talab għad-den, talab għal ħnina, għas-saħħa, għall-għaqda u s-slim. Fil-5 riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu niftakru ftit u naħsbu dwar id-don sabiħ ta' slim jew tal-paċi. Niftakru li qegħdin noqorbu lejn il-ġimgħa kbira u lejt il-kbir tal-mulej. U niftakru wkoll li t-tislima tal-Jixxox tija waħda, il-paċi ma'kom, slim għalikom. San George Preka għallem lill-disċipli tiegħu li jselmu lil xulxin b'din it-tislima, il-paċi miegħek. U din it-tislima daħlet ukoll fil-vokabularju tagħna l-Maltin, fl-użanzi sbieħ tagħna l-Maltin, il-paċi miegħek. Aħna kultant ngħiduha wkoll meta naħfru lil xulxin b'sens ta' rikonċiljazzjoni għax il-paċi tiġi mhux mill-kliem jew mill-fom, l-ewwel tibda mill-qalb tiegħi. Jiena ma nistax nagħtik il-paċi hija l-għażiż, oħti l-għażiża, jekk jiena m'għandix il-paċi, ħadd ma jagħti milli m'għandux. U l-istedina li s-saċerdot jagħmlilna f'kull qudiesa qabel nitqarbnu hija stedina importanti. Għatu il-paċi lil xulxin. Imma qabel jgħid hekk, ifakkarna f'dak li qalilna Ġesu nagħtikom il-paċi tiegħi. Għax il-paċi u dina Dunkarm jinsisti fuqha jibqa' dejjem don tal-mulej. Aħna nistgħu nistaqsu lil nfusna ma forsi m'hemmx għalfejn għandna bżonn il-paċi, għandna bżonn il-paċi fid-dinja biex jinqerdu l-gwerer,
Għanna bżonn il-paċi bejnietna, għanna bżonn il-paċi fil-familji tagħna u f'qalbna. Jekk l-għaqda hija sabiħa, tanti sabiħa wkoll il-paċi. Jista' jkun hemm l-ikbar sinjur tad-dinja l-aħwa, imma jekk m'għandux il-paċi huwa bniedem ma ngħidx id-disprat, imma żgur fqir. Għax min għandu l-paċi ikun f'liema ċirkostanza jkun, jom fl-ikbar għana, fl-ikbar barka li jista' jagħti l-mulej. Illum aħna noqorbu lejn il-festi sbieħ tal-ġimgħa mqazza u nitlu fl-iskola tal-imħabba ta' Ġesu, nitolbu fuq pajjiżna, fuq kull wieħed waħda minna id-don tal-paċi u t-tislima tiegħi. Jiena intemm daw ir-riflessjonijiet ispirati mill-5 doni li Dunkarm talab fuqna u fuq pajjiżna, it-tislima tiegħi tkun dik ta' Ġesu stess. Il-paċi magħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, matina llum, affrinna d-nubietna, bħalma nafru l-menuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mmalla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mew tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima uri li inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija,
meta l-sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. U biex nata kull-jum għatina l-lum maffrinna d-nubitna palma nafru il-minu ħati għalina daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima uri li inti jomna li kisma tal-btana. Ġesu di twilet għalina li dikun bnidem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna. Eħlisna minnar tal-infen. U l-ġenna l-erweħ kolla, specialment l-aktar dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija meta l-insidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum maffrinna d-dubitna palma nafru l-menu ħati għalina id-daħħannix fit-tiġrib tisdaħlisna mid-deni. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-palina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bli grazza mlija l-mulejmijek
mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tikun bnidem bħanna. U Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna ħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwiħ kolla, specialment dawk, l-aktar għandhom zon tal-ħdina tijek. Il-raba misteru ta' d-batija, meta Sidna Ġesu Kristu ġimobbi bl-ewda tas-salib. Bissirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, frinna d-nubitna bħal ma nafrun minnu ħati għalina ħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missir, l-Iben u l-Spiritu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina inti jomna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu tijie jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' d-batija, meta l-Sidna Ġesu salbuh fuq salib u fuq u miet. Missirna li inti fis-smawijiet titqaddis ismejk tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, frinna d-nubitna, bħa nafru minnu ħati għalina, daħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mbarkin fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mbarkin fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mbarkin fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mbarkin fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mbarkin fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tomatana. Slim għalik li kienajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilek nitnedu aħna nikbu nawfu f'dan arbit ta' dmuħ. Ija mela fukatatana dawalina u kalajnitijek tal-ħnina. Urina wara dan it-truflament, il-ġesu frott immirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-sema jidu fl-art. Nata kull jum għatina l-lum frinna d-nubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina id-daħħannix fit-tġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulejmijek mberkin di fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erbieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal Kristu b'tana. il-qattal b'tana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoqli mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħu kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistamna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja.
Itlaq għalina. Sultan tal-paċi. Itlaq għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Għafrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Enna lina. Tlopalina għaddisom Alla. Xieħuni jisqajna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatinna għaddija tiegħek muli Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem s-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Bl-interċessjoni ta' mqazza u glorjuża ta' Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem. Amen. Talba din San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispiriti ħażina l-oħra li ċerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-niblu. Bik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek fi Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, laqana mal-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlaq għalina. San Sebastian Martri, Itlaq għalina. San Tirrokku, Itlaq għalina. San Paul Messina, Itlaq għalina. San Publiu, Itlaq għalina. San George Preka, Itlaq għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlaq għalina. Beata Deodata Pisani, Itlaq għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, Ikun imbirek. imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbirhom Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqazza makulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.